Il-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta tul iż-żminijiet kellha kapijiet tagħha ngħidulhom il-librarians, il-librara, numru ta' personaġġi li barra milli kienu professjonisti fix-xjenza tal-kotba, kienu nies ta' vitalità intellettwali kbira, kienu nies li kellhom firxa ta' interessi u li taw kontribut mhux biss fl-organizzazzjoni u fil-ħarsien tal-wirt li tinsab l-Biblioteka Nazzjonali, imma wkoll permezz tal-riċerka, riċerka storika u tal-kitba tagħhom. Fost dawn insibu lil Monsinjur Alfredo Mifsud. Alfredo Mifsud kien ġej minn familja ta' avukati, missieru kien imħallef, ħoħ kien imħallef u membri oħra tal-familja tiegħu kienu kollha professjonisti tal-liġi. U nnifsu kien apparti milli studja biex sar saċerdot, kien ukoll studja l-Università ta' Malta u wkoll kellu formazzjoni legali kemm fil-liġi ċivili kif ukoll fil-liġi kanonika. Kien bniedem ta' spessur intellettwali kbir, b'ħafna interessi. Kellu ħajja pjuttost qasira, ġala darba huwa miet fl-1920 fl-età ta' 54 sena. Huwa kien sar daħal jaħdem fil-biblioteka wara ċertu żmien, wara li kellu esperjenzi oħra kemm bħala saċerdot u kemm bħala studius. Daħal jaħdem fil-biblioteka bħala bibliotekarju fl-1897 u in-nota tal-mewt tiegħu, l-obituary, tgħid hekk li meta ġie appuntat bibliotekarju, ġie appuntat fi żmien opportun. L-interessi tiegħu fil-kotba u fl-arkivji tal-Ordni ta' San Ġwan u fil-kotba tal-biblioteka jiġu riflessi anki minn kontribut letterarju tiegħu. Fosthom artiklu dwar l-arkivji tal-Ordni, kif ukoll dwar il-biblioteka u serje ta' kotba u artikli fuq suġġetti varji li ġew ippubblikati tul ħajtu u wkoll f'ġurnali ta' xjentifiċi kemm f'Malta bħall-Arkivium Melitense kif ukoll barra minn Malta bħalma kien il-Frobisher Magazine.